Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ħiliet qed jaħdem fuq l-ewwel Strateġija Nazzjonali tal-Ħiliet bilan li jsaħħaħ il-ħiliet tal-poplu Malti biex jilħaq l-isfidi tas-suq tax-xogħol illum u fi żmien li ġej. Din l-inizjattiva tiġi finanzjata mill-Unjoni Ewropea permezz tat-Technical Support Instrument u bl-assistenza teknika tal-OECD. Il-proċess jinsab fi stadju avvanzat fejn waqt workshop li tella tlieta filgħodu l-Kunsill flimkien mal-stakeholders ewlenin ħadmu fuq rakkomandazzjonijiet konkreti għal din l-istrateġija. Il-parteċipazzjoni tal-stakeholders kienet kruċjali biex jiġi żgurat li l-istrateġija tkun relevanti u tindirizza b'mod dirett il-bżonnijiet tas-suq tax-xogħol. L-Istrateġija Nazzjonali tal-Ħiliet se tikkumplementa wkoll l-Istrateġija Nazzjonali tal-Edukazzjoni, żewġ pilastri importanti li għandhom iwasslu biex Malta tkun aktar kompetittiva, sostenibbli u bbażata fuq ħiliet konkreti. Wanjus ħal-kummenti Dr. Jeffrey Pulicino Orlando, Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ħiliet. Qatt daqs illum il-ġurnata il-dinja, is-soċjetà, inkluż is-soċjetà Maltija, mhux qed tara marat it-tibdiliet radikali li qed naraw fil-fatt illum. Irridu nkunu lesti biex nilqgħu għall-isfidi u lesti wkoll biex nieħdu l-massimu possibbli tal-opportunitajiet kbar li ħajinħolqu u partikolarment wieħed jista' jsemmi fis-settur diġitali u fis-settur ambjentali. Bħala parti minn din l-inizjattiva se jiġi preparat ukoll pjantazzjoni biex jiġi żgurat li l-istrateġija tiġi implementata b'mod effettiv bil-benefiċċji tagħha jinħassu fis-soċjetà, fl-edukazzjoni u fl-ekonomija.